Spiċċa Jannar u l-istudenti tar-raba sena fl-iskejjel primarji għadhom ma natawx it-tablet li normalment jingħata lilhom fil-bidu tas-sena skolastika. Din il-fatt kien ikkonfermat mill-Ministru għall-Edukazzjoni innifsu meta kienet iwieġeb mistoqsija parlamentari mix-Shadow Minister tal-Edukazzjoni Justin Xkembri. Fit-tweġiba l-Ministru Clifton Grima qal li dawn it-tablets mistennija jibdew jitqasmu fil-ġimgħat li ġejjin. Fi kliem sempliċi, l-istudenti ilhom minn Ottubru mingħajr tablets. Normalment l-iskejjel jibdew jirċievu dawn it-tablets f'nofs Ottubru, iżda issa deħlin fit-tieni xahar tas-sena l-ġdida u l-istudenti għadhom jistennew. Dan il-proġett beda fis-sena 2016 permezz ta' fondi mill-Unjoni Ewropea taħt il-Fond Soċjali Ewropew u din kienet proposta imbuttata miż-żewġ partiti. It-tablet huwa għodda importanti biex kemm it-tagħlim u kemm l-assessjar isir b'mod iktar effiċjenti u qabel ma tibda sena skolastika, l-allima jkunu diġà preparaw l-iskemi tax-xogħol tagħhom għal sena sħiħa, tant li jkunu għamlu referenzi biex jintuża tablet fil-lezzjonijiet ta' suġġetti differenti. Apparti minn hekk il-Learning Support Educators jużaw it-tablet biex jippreparaw attivitajiet adattati għall-istudenti tagħhom sabiex jaċċessaw it-tagħlim aħjar. Iżda fl-aħħar xhur l-allima tar-raba' sena kellhom ibidlu l-pjanijiet tagħhom għax l-istudenti baqgħu mingħajr tablet.